Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali, Alicia Buġeja Sajt, ħabbret li se jkunu qed jiġu installati aktar pilars ġodda għas-sajjieda b'aċċess għall-elettriku u l-ilma fuq ix-xatt. Il-pilars il-ġodda se jiġu installati f'diversi lokalitajiet fosthom f'Marsa Skala, f'San Pawl il-Baħar, fil-Kalkara, f'Birżebbuġa, f'Marsa Xlokk u fl-Imsida. F'kumment ma' News, id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura, Bjorn Kallus, spjega kif il-pilars il-ġodda se jkunu qed jaħdmu qisu l-proġett ta' Shore to Ship, fejn is-sajjieda se jkunu jistgħu jqabdu l-elettriku direttament mal-freezers tagħhom. Fuq skala vera żgħira huwa Shore to Ship kif l-sajjieda dawn is-service pillars li jipprovdu d-dawlu u l-ilma ħajkunu qed jagħtu dawn is-servizzi li l-istess sajjieda li meta jkunu marbutin mal-mol minflok iħallu l-bastimenti mhux hawn biex jkun jistgħu jaħdmu u jagħmlu x-xogħol tagħhom neċessarju hekk ikollhom l-elettriku ikollhom l-ilma mingħajr ma jkun hemm pollution min-naħa tal-magna. Is-Segretarju Parlamentari ħabbret li qed jiġu installati winches ġodda wkoll f'diversi lokalitajiet flimkien ma' strateġija ġdida għas-sajt. Nibda mill-investiment infrastrutturali fejn se nkunu qegħdin ninstallaw aktar pilars tad-dawl u l-ilma madwar diversi portijiet f'Malta u Għawdex, kif ukoll se nkunu qegħdin inżidu l-windrooms biex ngħinu anke lis-sajjieda jiġbdu id-dajjes tagħhom. Qed inħarsu li anke nżidu is-supply tas-silġ fil-portijiet sabiex inkomplu anke nelevaw il-prodott tas-sajjieda. Min-naħa l-oħra qed naraw ukoll investimenti fis-sajjieda żgħażagħ għax dawk huma l-futur tas-settur tagħna, qed naraw li anke nimplementaw sussidji differenti sabiex anke s-sajjieda jirrestawraw id-dajjes tagħhom, kif ukoll ngħinu lis-sajjieda b'mod professjonali sabiex anke jkunu jistgħu japplikaw għal fondi Ewropej. Jitgħatu ukoll elenku ta' wħud mill-miżuri fil-budget 2025 b'rabta mad-drittijiet tal-annimali, inkluż l-estensjoni tas-servizz tan-nurturing ta' Test Rape Chain, l-identifikazzjoni ta' aktar siti għal dog parks u cat cafés, miżuri għas-salvataġġ u l-aftercare ta' annimali, kif ukoll miżuri ta' kontroll kontra l-abbużi fost oħrajn.